Il-Gvern se jsaħħaħ il-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja biex minn 50,000 familja issa se jitilgħu għal 95,000 il-familji li se jgawdu minnu. Ħabar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela f'attività politika f'Ħażabbar lejlet il-jum li fih se jinqara l-budget għas-sena d-dieħla fejn afferma mill-ġdid it-twemmin tal-Gvern li jrid jibqa' jibni Malta ġusta b'deċiżjonijiet li jħarsu u jsaħħu l-middle class, iwiżnu l-ħaddiema u jgħinu lin-negozji jikbru. Dwar il-mekkaniżmu li jitħallas b'sieda mal-kola u li daħal għall-ewwel darba fil-budget tas-sena l-oħra, il-Prim Ministru spjega kif dan iħallsu u se jħallsu kollu kemm hu l-Gvern mingħajr ebda pis fuq ħadd u minnu jgawdu il-familji li jfilħu lanqas. Qotja li tħallset lil dak il-familji illi jistgħu l-inqas fis-soċjetà tagħna għaliex huma dat tip ta' inizjattivi li jaqduna mal-prinċipji soċjalisti tagħna u li obbligati mill-prinċipju illi nħarsu lil dawk l-aktar batuti fis-soċjetà tagħna ma kienet għotja li għamlet differenza qawwija lil dawk illi rċevewha. Għandna eluf ta' familji u l-maġġoranza tal-pensjonanti li se jkunu qegħdin jibbenefikaw minn din l-għotja u ħbib tiegħi qed nitkellmu dwar għotja li tvarja minn 100 euro sa 1,500 euro. Roberta Bela għal kif dan sar wara ftehim mal-imsieħba soċjali u l-pagament se joħroġ għall-ewwel darba f'Diċembru li ġej. Is-sostenn li se nkunu qegħdin nagħtu b'din il-miżura huwa daqs is-sostenn li nagħtu benefiċċju daqstant importanti tal-in-work benefit. U minn barra dan ukoll tajna direzzjoni lid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali sabiex l-ewwel pagament jagħmlu f'Diċembru li ġej. U nżid oħra, mhux se jkun hemm taxxa fuq dan il-benefiċċju. Mhux se jkun taxxabli. Dr. Bela żied jgħid kif il-budget għas-sena d-dieħla se jkun wieħed li jibqa' jgħin lin-nies mexxin il quddiem tena kif dan huwa gvern li fadallu ħafna x'jagħmel għal pajjiżna u għalhekk mhux se jieqaf jieħu d-deċiżjonijiet li bihom jgħin lin-nies. Ejja ħanżommu prinċipji ewlenin u komuni. L-ewwel li kull sfida li jkollna quddiem ejja naħdmu bis-saħħa biex nibdluha f'opportunità billi kull fejn fil-passat stajna ħdimna aħjar ejja ħalli naħdmu aħjar. It-tieni ejja nibqgħu kuraġġużi u ma naqtaw qalbna qatt tagħmilna wisq u wisq ġid. Bdilna l-aħjar u fil-pożittiv il-ħajja ta' tant u tant nies. Ejja ħalli dak ma ninsewh qatt. Il-Prim Ministru saħaq kif il-budget 2024 għandu lan li jibqa' jgħin lill-familji u lin-negozji quddiem l-isfida tal-għoli tal-ħajja fosthom bl-investiment qawwi biex ma jolewx il-prezzijiet tal-enerġija. Sa dan it-tant l-għada li ġie ffirmat ftehim storiku li se jwassal għal żieda fil-paga minima, il-Prim Ministru nnota kif gvernijiet nazzjonalisti lanqas biss kienu joħolmu li jolluha aħseb wara li jwettquha. Ta' qabilna għal kull sena li damu jmexxu lil dan il-pajjiż żammew il-paga minima nazzjonali fil-friża f'kull sena li mexxew. Aħna għal kull sena ta' din il-leġislatura se nkunu qegħdin inżidu sena wara l-oħra il-paga minima nazzjonali. Il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu b'messaġġ ta' serħan il-moħħ lil kulħadd li dan il-Gvern se jibqa' jieħu d-deċiżjonijiet meħtieġa u jkun ġust ma' kulħadd. Għaliex dak tagħna huwa l-moviment li huwa ġust man-negozji, ġust mal-familji, ġust mal-pensjonanti, ġust mal-istudenti, ġust mal-ħaddiema kollha ta' dan il-pajjiż. Ejja ħalli nibqgħu insaħħu Malta tagħna biex jibqa' jkollna Malta ġusta għal kulħadd. Grazzi minn qalbi.